Imġedda l-iskema ta' rifużjoni tal-ispejjeż ta' terapija maħsuba għal ġenituri ta' tfal b'diżabilità sa' 16-il sena. Ir-rifużjoni tkopri sa' 750 euro fis-sena għal spejjeż ta' terapija li jingħataw mill-privat. Din iżieda ta' 250 euro mill-500 euro li kien l-ammont għas-sena li għaddiet. Il-beneficjarji jinkludu fost oħrajn ġenituri dipendenti fuq benefiċċji soċjali. L-applikazzjonijiet ta' rifużjoni jiġu verifikati mill-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità biex ikunu eliġibbli it-tfal li jrid ikollhom il-Karta ta' Disabilità tal-Unjoni Ewropea u terapija tiġi provduta minn terapista bil-liċenzja. Ma' TVM News il-Kummissarju Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Rhoda Garland spjegat li ċ-ċek ta' rifużjoni se jibda jinħareġ fl-aħħar ta' kull 3 xhur mis-CRPD stess. Elenkati terapiji varji li tkopri din l-iskema. I think most of the therapy applications that we get relate to occupational therapy, speech and language therapy, physiotherapy. There are some parents who manage to find, for example, horse riding. Being with horses is also very useful and helpful for children with disabilities. So we cover a very large range of therapies. Fit-tiġdid tal-iskema l-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia qalet li din l-iskema ilha fis-seħħ sentejn u għalija f'dan il-perjodu gawdew 450 familja. Spjegat li t-tiġdid ta' din l-iskema u riżultat ta' diskussjoni li kellu l-Gvern mal-beneficjarji.